13 ta' Lulju San Enriku II, Imperatur, għex bejn is-snin 973 u 1024. San Enriku twieled fil-Bavarja, missieru kien id-Duka tal-Bavarja. Enriku rċieva edukazzjoni mill-aħjar taħt it-treġija ta' San Wolfangu, Isqof ta' Ratisbon. Huwa iżżewweġ lil Kunegwanda li hija wkoll qaddisa u ma kellhomx tfal. Meta missieru miet laħaqu floku bħala Duka tal-Bavarja fis-sena 995. Wara il-mewt tal-Imperatur Otto III, Enriku li kien jiġi l-kuġin tiegħu inħatar imperatur minn floku fl-1002. Fl-1004 huwa keċċa lir-Ardwin mill-Italja u inkuruna lilu nnifsu bħala re tal-Italja. Huwa keċċa wkoll lil Boleslaw wieħed tal-Polonja mill-Bomea. Fl-1014 mar Ruma fejn il-Papa Benedittu VIII inkurunah imperatur tas-Sagru Imperu Ruman. Huwa ggverna b'mod l-aktar effiċjenti u kien iżomm dejjem quddiem għajnejh il-liġi ta' Alla u li jkun ta' għajnuna għall-Knisja. Kien popolari u maħbub ħafna mill-poplu. Waqqaf is-sedi ta' Bamberg u bena il-katedral li l-Papa Benedittu VIII mar jikkonsagra fis-sena 1020. Fl-istess snin bena wkoll il-monasteru ta' Bamberg. Għamel lil Bamberg ċentru ta' kultura nisranija. Fl-1021 reġa' niżel bl-armata tiegħu fl-Italja biex jiddefendi lill-Papa u lill-insara mis-Seraċini u l-alleati tagħhom il-Griegi. San Enriku II miet fl-14 ta' Lulju tas-sena 1024 fil-Ġermanja. Il-Papa Benedittin Cistercensus il-Beatu Eugenju III mar jikkanonizzah fis-sena 1146 waqt li l-Papa San Piju X ħatru patrun tal-Oblati, speċi ta' terzjari Benedittini, fis-sena 1910. San Enriku kien bniedem kapaċi tas-sew u kien iben tal-Knisja. Waqqaf id-djoċesi ta' Bamberg u bena jew irrestawra bosta knejjes. Għen lil Benedittini ta' Cluny, Verdum, Einstein, Camaldoli, Monte Cassino u oħrajn. Kellu xewqa li jsir Benedittin, kien tgħallem minn San Wolfgang, Isqof ta' Benedittini ta' Regensberg u kien ħabib ta' Sant Oldilin, abbati ta' Cluny, għax kien naqqas lil San Herbert, arċisqof ta' Cologne, mar jitlob skuża għall-kubtejh qudiemu. Anki martu li magħha għex fil-kastità perfetta hija qaddisa. Kien il-Papa Benedittu VIII innifsu li ġie iżuru f'Bamberg fejn ikkonsagra l-katedral ta' San Pietru, San Pawl u San George fis-sena 1020. Fis-sena 1021 l-Imperatur qaddis mar Monte Cassino fejn ħassu ħażin sewwa tant li baqa' zopp sa mewtu 3 snin wara. Dam Imperatur 22 sena mill-mewt ta' kuġinuh Otto III sa ma miet. Ġie midfun fil-Katedral ta' Bamberg fejn wara indifnet ukoll Santa Kuningwado u fejn għadhom meqjumin sal-lum. Mhux li kien lill-mexxejja tal-pajjiżi kollha tad-dinja iżommu quddiem għajnejhom il-ħarsien tal-liġi ta' Alla biex jiggvernaw b'mod li jkun jogħġob lil Alla bħalma għamel San Enriku. Kemm tavvanza għall-aħjar din id-dinja msejkna. Imexxu kif imexxu l-gvernijiet u l-awtoritajiet kollha fid-dinja, il-mexxej tagħna l-insara jibqa' dejjem Ġesu Kristu. L-Arċisqof Charles Scicluna għal propju dan nhar is-6 ta' Mejju
tas-sena 2017 f'omilija tiegħu fil-Knisja tal-Familja Mqazza fl-Iklin. Ġesu jrid ikun il-protagonista tal-ħajja tagħna. Kemm għandna mexxejja fid-dinja? Kemm għandna nies li jippretendu li jmexxuna? U għandna bżonn fil-Knisja, fiċ-ċivil, imma aħna bħala Nsara il-mexxej tagħna hu Ġesu. Hu l-kap, aħna nisimgħu leħnu. Meta jsejħilna wieħed wieħed u waħda waħda. Ġesu jafna, jaf il-qalb tagħna, jaf il-ġid li għamilna u jaf li ħadd ieħor ma jafx bih, jaf id-deni li għamilna u jaħfirunna, jaf il-prediġi tagħna, jafna wieħed wieħed u waħda waħda. L-innaġġ tiegħu isejħilhom b'isimhom u joħroġhom fil-merat friski, joħroġhom barra jgħid, u dik il-kelma tfisser li għalkemm huma fil-maqjel huma taħt il-ken tal-ħarsien tiegħu, imsejħin biex ikunu preżenza attiva merħla tiegħu. Il-mulej li jafkom wieħed wieħed qed isejħilkom bħalma jagħmel f'kull qudiesa meta s-saċerdot jgħidilkom morru fil-paċi ta' Kristu. Il-paċi li biha nsermu lil xulxin f'isem il-mulej irxuxtat hija dik ukoll li takkompanjana fit-toroq tal-ħajja, fuq ix-xogħol, fil-familja, fis-soċjetà. Aħna ħafna drabi ma nifhmux dak li qed jgħidilna Ġesu, imma Ġesu jerġa' paċenzja kbira jirrepeti dak li jixtieq jgħidilna u aħna nirringrazzjawh tal-paċenzja li jieħu bina. L-aħħar kelma tiegħi nissellifha mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Intom kontu bħal naċ mitlufa, immissa rġajtu lura għand ir-raj u l-assist ta' ruħkom. Aħna ħafna drabi nintelqu mat-toroq tal-ħajja, inkunu distratti, notru fil-peregrinaġġ tagħna u nkunu bħal naċ mitlufa, imma kull darba li niġu fil-Knisja niftakru li għalkemm hemm barra hemm ħafna xi fixkinna, aħna nistgħu nerġgħu lura kull ġimgħa, kull jum, nerġgħu lura għand ir-raj u l-assis ta' ruħna. U int, tot ruħek mal-merħla ħajja tal-mulej, qed tgħix b'mod li juri lill-mulej u verament ir-raj u l-assis ta' ruħek. Titlob biex ikollna aktar mexxejja li bħal San Enriku iżommu quddiem għajnejhom il-ħarsien tal-liġi ta' Alla biex jiggvernaw b'mod li jkun jogħġob lilu. Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, int mexxejt li San Enriku bil-grazzja qawwija tiegħek u b'mod tal-għaġeb erfajtlu ħsibijietu għal ħwejjeġ tas-sema fuq kull ħsieb ieħor tas-saltna tiegħu fuq l-art. Bit-talb tiegħu għatina li fost it-tibdil kollu ta' din id-dinja inħaffu lejk bruħ safja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.